يوتيوب تلفزيوني نلقاوكم الليلة هونيك فصلنا جوا ريفر اوف لاف جوا ريفر اوف لاف. جراتسي تالي تلتقوا معنا تدخلوا باش تسمعوا دان المساج يلا يكون مساج دان تا انكوراجمنت على الكل كم منكم و ادوكاتيف. الليلة هنتكلموا فوق شي حاجة اللي تلقط زجور للكلهات. الليلة هنتكلموا فوق السس البيبيا فوق الله وفي السس. نشتيق نعمل دقشين تا ديسكليمر قبل ما كلش. نمبر 1 ياك انتي تفال دا المساج موش اطفال. عالكام جينا اوفيامنت مش خنوزة تشيرتو كليم وما عنديش الا فين كون جرافيكو pero naħseb intom dak kollu jittaraw dal-messaġġ tisimgħu bħala ġenituri u adulti inħeġġiġkom biex bħalissa tibgħatu tfal tagħkom fis-sodda. Sewwa u tħallux jaraw dal-messaġġ għax dal-messaġġ mhux għalihom ovvjament. Però nixtieq ukoll nagħmel disclaimer ieħor. River of Love il-messaġġi kollha li jiġu predikati minn fuq dan il-pulptu, minn fuq il-YouTube, minn fuq il-Facebook, sew il-paġna ta' River of Love Christian Fellowship, sew il-paġna tiegħi Gordon Ġommanxe. Huma messaġġi li huma number 1 indirizzati b'mod esklusiv għal Kristjani biss. Ovvja, peress li l-paġni u l-YouTube huma pubbliċi, huma pjattaformi pubbliċi, kulħadd għandu dritt jismagħhom. Però jekk inti m'intix ta' Kristu, m'intix imwieled mill-ġdid, ma temminx fil-Bibja, ma temminx f'Alla, ma jimpurtakx u tiġi għala bibek xejn Alla u Kristu u l-Bibja, dal-messaġġ bl-aktar mod assolut mhux għalik. Dal-messaġġ huwa biss number 1 għal poplu ta' River of Love hawnhekk fil-binja ta' River of Love, għal poplu ta' River of Love mifruxa bl-eluf madwar Malta u Għawdex, u għal popli Alla li huma poplu wieħed li huma knisja waħda fi Kristu, Kristjani dawk li jħobbu l-Kristu, li fosthom hemm minnhom Kattoliċi, hemm minnhom Protestanti, hemm minnhom Evanġeliċi, Pentekostali, Battisti, Karizmatiċi. Allura meta aħna nitkellmu, meta jiena Gordon Ġommanxe qed nitkellem bħala pastor, bħala Kristjan, il-messaġġ ikun esklusivament għal daw in-nies, il-poplu tal-Alla, il-Knisja. U dan importanti li tkunu tafuh biex meta xi ħadd taraw jaqbdu xi biċċa passaġġ minn xi ħaġa li jien inkunet u jibda jitkellem ħażin, joffendi l dak u ieħor, joffendi r-River of Love, joffendi lili qed taħli ħinek għax jien ma kontx qed nindirizza lilek. Inti tista' tagħmel li trid u tkompli tgħix bir-regoli tal-ġungla. No problem. Għamel it. Però naggarantilek li bħal kulħadd xi darba it-tmiem tiegħek jasal u ħatider quddiem Alla ħaj, inkluż dak li inti qed tiżżuffjetta bih, tiżżuffjetta bil-kelma tiegħu u tiżżuffjetta bil-qaddejja tiegħu. Illejla ħanibda b'passaġġ mill-ktieb ta' Luqa kapitlu 9 marru hemmhekk malajr. Xi ħaġa li intom familjari żgur magħha, Luqa 9 23 u 24. Ġesu jgħid hekk. U din ngħidha għan-nies kollha tal-Alla, għall-Kristjani kollha u għal mexxejja kollha ta' Kristu. Dawk li ma saċerdoti, assessin, patrijiet, sorijiet, pastors, evangelisti, diakni, profeti, apostli, għaddejja oħra, ngħidilkom dil-kelma li pratikament jingħata nkun biss il-pappagall ta' xqal Kristu. Darba qal lil kulħadd. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, ovvjament di issa stedina għal kulħadd, għandu jiġħad lilu nnifsu. X'taħseb inti dillek inti u x'inhu l-opinjoni tiegħek? Jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja u dik titagħmilha kuljum. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha. Ma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalvaħħa. Għax jekk xi ħadd jistħi minni, Gordon Ġommanxe ma jistħix minn Kristu.
Jiġifieri bl-Ingliż ħanejda aħjar. I'm not ashamed of Jesus Christ. U jekk xi ħadd jistħi minn klemi il-Bibja, jiena ma nistħix inxandar il-kelma talla, il-Bibja. Naf li wasar il-moda li niżufjettaw bil-kelma talla, tħabbix rasek, il-kelma talla hija mamula u wila teżisti eluf ta' snin, inti teżisti ftit jiem u inti ħad iddiżintegra u tisparxi ġarba waqt li l-kelma ħad kompli tirrenja u taħdem fiqlub tal-eluf ta' nies. Amen. Mela, għal daw kollha li jissejħu Kristjani ta' kwalinkwa denominazzjoni, din hija kliem Kristu u kollha tidu tagħtu rendu kont għaliha inklużin. Għax min jekk xi ħadd jistħi minni jgħid Ġesu u minn kliemi dak huwa l-Bibja. Bin il-bniedem ukoll jistħi minnu meta jiġi fil-glorja tiegħu u tal-missier u tal-anġibazza. Jiena bħanejt bħalma qal Pawlo l-Apostlu Romani kapitlu 1 vers 14-16, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. To some it will save them. To some it will damn them. It depends on you. Min jien ma nistħix minn klim tal-Vangelo ta' Sidi Ġesu Kristu li hija l-qawwa tal-laqas salvazzjoni għal min jemmen. Imma għal min ma jemmenx jiġi kondannat. Imma tista' ma temnux u tista' tgħid li huwa kollu ħmerijiet. No problem. No problem. Business as usual. Alleluja. Mela dak kollu li ħanejt illum mhuwiex għal kulħadd. Imma speċjalment nixtieq nagħmel parantesi hawnhekk għal dawk li jbusu s-salib fil-Parlament u jaħalfu li jgħidu lil Alla biex jgħinhom, dal-kliem li ħanejtu għalikom. Sewwa peress li semmejt il-Ministeru tal-Edukazzjoni, dal-kliem huwa għalik. Inta milt ħalfa biex u tlabt l-Alla jgħinek u jiena ħanejnek jiena kull ma jiena għaddej biċċa trab. Sewwa il-bniedem jgħaddi, kollox jgħaddi fil-ħajja ma l-kelma tal-Alla ma tgħaddiha. Allura daw kollu li intom tgħidu li jiena tal-bambin u l-bambin jaħfer u ġvera, il-bambin jaħfer lil min jindem. Il-mulej jaħfer vera lil min jindem, mhux lil kulħadd, il-mulej ma jaħferx lil kulħadd. Il-mulej jaħfer biss lil min jindem minn dnubitu u jdur lej Kristu. Hemmhekk jaħfer lek vera kollox. Vera. Amen. Klawżola l-oħra hija din. Ħanibdew mill-aktar suppost bażiku, fundamentali, ma peress li xi ħadd toġbu jagħmel il-sit tiegħu tas-social media popolari għax jafu li Gordon Ġamanxej jiġbed ħafna attirazzjoni, allura meta tagħmlu video fuqi ħajkolkom ħafna likes u clicks. Allura ara kemm jiena kemm inġibilkom barkit, praise God. Alleluja. Ara kemm Alla iħobbkom avolja blaġirtakom turuħ li tobuduħ imma fl-istessin il-mulej jħobb anka lil min jobodu sakemm għadek ħal. Sewwa, imma għal dawk li qabduni biċċa video barra mill-kuntest u ġiet tinstema' jiena ngħid is-sess huwa permess barra miż-żwieġ, le jiena ma kontx qed ngħid hekk. Morru simgħu il-frażi kollha u jiena kont qed ngħid jiġifieri s-sess huwa dnub barra fiż-żwieġ. Qed tifhmu ġifieri? Mbagħad għal min forsi għandu dubju fuq dik, jekk tkomplu taraw il-messaġġ tal-weekend li għadda jien ikklarifikajta biex inkun żgur li fehmu kulħadd li kwalinkwa sess li l-Bibja titkellem fuqu ħlief ta' bejn mara u raġel miż-żewġin kwalinkwa tip ta' sess u hemm turrun tipi ta' sess. Imma l-unika sess li mhuwiex dnub quddiem Alla u li huwa permessibbli quddiem Alla huwa bejn mara bejn raġel miż-żewġin. Is-sess kwalinkwa ieħor li taħseb fuqu huwa kollu dnub. U llum ħanidħlu fuq dak is-suġġett. Number one, naf li xi kultant meta titkellem fuq ċertu temi, in-nies forsi jħossuhom naqas komdi, jħossuha tabu,
Imma hija Alla li krea s-sess u Alla li krea s-sess, is-sess minnu nnifsu fil-kuntest ta' kif ħalqu Alla huwa xi ħaġa tajba, huwa xi ħaġa sabiħa. Amen. Essaċ, ħadd ma jista' jaħrab mis-sess fuq din id-dinja. Għal-raġuni, mor fi ktib ta' Ġenesi kapitlu 1, passaġġ li użajnih kemm il-darba, għaliex kollha kemm aħna, kull min qatt twieled u kull min għad irid jitwieled, kollha twildu permezz tas-sess. Jiġifieri kien hemm mara u raġel, il-sperma u l-bajda jingħaqdu flimkien, Alla ried li dik il-sperma u l-bajda jgħixu billi tom in-nifs u saret tarbija. Issa, Ġenesi kapitlu 1 versi 26. Infakkarkom għal darba oħra, dan huwa messaġġ għan-nies ta' Kristu, River of Love, Kristjani, insara, dawk li jemnu l-Bibja, dawk li jixtuq jimxu mal-mulej, mela mhumiex għal kulħadd. Darba kont programm fuq televizjoni, mhux l-ewwel darba, kemm il-darba ma darba partikolari kien hemm mara ħdejja fuq programm fuq panel u għal klienti tiġix tgħid li jiena rrid nobdi l-Bibja. Fejn il-Bibja tgħid li x'għandi nagħmel ma' żewġi jew kif għandi mmur ma' żewġi u żewġi miegħi. Qedtela għażiża qalbi, tela inti tħabbix rasek għax dik il-Bibja ma qalitx għalik, dik qalit għan-nisa talla, int m'intix talla. Allura għan-nisa u għall-irġiel li ma jimpurtomx xejn Alla fil-kelma tiegħu, fit-Testament ġdid u fil-kuntest, għamel li trid. Tħabbix rasek. Ħadd ma ħajġi waqfek. Sakemm dak li qed tagħmlu għalik u għall-gost tiegħek mingħajr ma tneħħi jew tisraq il-libertà ta' xi ħadd ieħor. Sewwa? Fil-ktieb ta' Ġenesi kapitlu 1:26, Alla qal ħanamlu l-bniedem fuq ix-xbija u s-sura tagħna. Tkellim fid-dettall fil-messaġġ tal-weekend li għadda li, by the way, kien wieħed mill-iktar messaġġi riċenti li ħafna nies qalu li pastor kemm kien powerful u vera laqatni u vera kien revelazzjoni. Għal min ma semgħux morru semgħu. Alla qal ħanamlu l-bniedem fuq ix-xbija u s-sura tagħna, da ovvjament qabel ma kien għaddu daħal id-nub, u mbagħad tgħidlek vers 27 u Alla ħalaq il-bniedem fuq ix-xbija tiegħu u fil-xbija Alla ħalqu raġel u mara. U berikom Alla u qalilhom għamlu sess għax m'hemm l-ebda mod ieħor li tista' tnissel jekk ma tagħmilx is-sess. Sewwa. U oktru, jiġifieri għamlu tfal u mlew l-art bit-tfal. U aħkmuha din l-art u saltni fuq din l-art. Sakemm ovvjament daħal id-dnub kien għaddej kollox armonija perfett u d-diżin Alla perfett huwa raġel, is-sess ta' raġel u mara, is-sess ta' mara. M'hemm l-ebda sess ieħor fuq quddiem Alla. Quddiem Alla, fajnej Alla u anka bosta li jistudjaw xjenza, anka ċertu nies jgħidulek għalkemm hawn ħafna llum il-ġurnata ħafna argumenti liberali speċjalment, imma fl-aħħar mill-aħħar xorta jinżlu għal mara u raġel. Sewwa. Mela Alla ħalaqhom mara u raġel u mara biss fil-kuntest bibliku jistgħu jkollhom sess. Issa ġa darba kont ukoll mistieden fuq programmi ieħor rigward xi ħaġa simili tas-sess. U dew isaqsuni, allura is-sess minnu mhux m'għandux attrazzjoni lejn mara jew bil-kontra raġel lejn mara jew raġel, daw x'jagħmlu, daw ma jistgħux jagħmlu sess. Daw jagħmlu jekk iridu jagħmlu jimxu ma' Ġesu jimxu jarfu l-Kristu, jogħġbu l-Kristu. Number one għalija jista' jagħmlu li jridu. Imma jekk timxi ma' Kristu u tobdi l-kelma tiegħu u titsalvagwardja u toqgħod attent li ma titlifx ruħek, allura qobdi l-Kristu. Jekk ma tridx tobdix. Għamel int, no problem. Alleluja. Kompli għamel li trid. Issa, is-sess fil-Bibja huwa don rigal li Alla ta'
għal koppja ta' bej mara u raġel fi żwieġ, kulħadd jgħid fi żwieġ. Mela anka mara u raġel jekk jagħmlu sess barra minn żwieġ huwa dnub. Mela għal Alla minn Ġenesi sal-Apokalissi l-unika sess li Alla jbierek jittollera u jsejjaħlu okej u għandu l-barka tal-Alla fuqu huwa ta' bej koppja femminili u maskili miż-żewġin fil-patt ta' żwieġ. Kwalinkwa sess ieħor huwa dnub, huwa abominazzjoni, huwa perverżjoni għax fisser verżjoni bil-kontra. You've got the right version and the wrong version. God's version, il-verżjoni tal-Alla hija mara u raġel miż-żewġin. Il-perverżjoni hija kwalinkwa tista' taħseb imoħħok u timmaġina. Sewwa? Mela dejjem bejn mara u raġel miż-żewġin huwa rigali Alla ta' mhux biss ġast il-koppja ta' mara u raġel, imma li jkunu f'patt ta' żwieġ. Issa, ħanejt xi ħaġa parantesi, di mhix xi tagħlim exhaustive teaching dan il-lejl, right? Exhaustive. Imma ħanilkom frażi importanti di. Is-sess mhuwiex biss physical. Sex is not just physical. Għalhekk huwa importanti u huwa xi ħaġa serja qudiem Alla. Is-sess jinkludi, is-sess minnu nnifsu huwa element spiritwali u element tar-ruħ, tas-suke. Infakkarkom fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23-24 aħna spiritu għandna ruħ u ngħixu ġisem. Lut kapitlu 4 vers 12 tgħidlek aħna għandna spiritu, aħna spiritu għandna ruħ u ngħixu f'ġisem. Il-bniedem huwa l-ispiritu huwa fejn tammar il-qalb, l-identità tiegħek propja, ir-ruħ huwa s-suke minna nġibu l-kelma psikoloġija, l-istudju tal-aġir tal-bniedem, is-suke dak huwa parti oħra minnek u għandek il-ġisem, is-sumo, dan huwa l-ġisem li inti titimgħu kuljum l-ikel naturali. Mela meta ngħidu aħna sess, għaliex hija tema daqshekk importanti quddiem Alla. Għax is-sess ma jinkludix biss just organu sessuali. Jinkludi wkoll ir-realm spiritwali. Issa ħanilkom xi ħaġa oħra. Koinċidenza, li mija koinċidenza sej, hemm żewġ kreaturi li huma dejjem interessati fis-sess. Intu jien l-umani u d-demonji. Demons and humans are both always interested in sex. Kontu tafu għadi? Minix ħan niftaħ fuqa fid-dettall, imma ġieli staqsejtu li kom infuskom minn fejn ġew id-demonji. Tibżax, mux ħan nitkellem fuq id-demonoloġija l-lejla, imma ħan semmi ftit. Ġieli, ħsibtu minn fejn ġew id-demonji? Id-demonji ġew skont Ġenesi kapitlu 6 u hemm skritturi oħra li mhumiex meqjusa bħala kanonizzati jew ispirati imma storiċi bħal tal-ktib ta' Enok. Il-demonji ġew fejn kien hemm razza livell ta' anġli telqu minn posthom ħaduha kontra r-rida tal-Alla, ix-xen u bl-Ingliż jgħidlek they lasted, ix-xen u għad-nissa tal-bniedem ħaduhom f'sess, għamlu sess magħhom u minn bejn din ir-razza tal-anġli u n-nisa tal-bniedem ħarġu in-nefelim. In-nefelim ġew maqtula imma l-ispirtu tagħhom baqa' ħaj.
dak huwa d-demonji. Allura id-demonju was born, demons were born out of perverted sex. Jekk xi darba għamlu studju, forsi nagħmilkom studju jekk naslu għalih jekk il-moli poġġi li fuq qalbi, studju tal-livelli tal-anġli u livelli tad-demonji. Illum il-ġurnata kull fejn hemm sess mhux fil-parantesi tal-patt bejn mara u raġel bejn patt ma' Alla, id-demonji jidħlu. Id-demonji jidħlu. Id-demonji kollha huma jinteressaw ruħhom fis-sesswalità. U din importanti għaliex ħafna jħarsu lejn is-sess biss bħala xi ħaġa ta' organu sesswali jew xi ħaġa ta' pjaċir biss fil-ġisem. Sex, kull darba li tisir sess moħħkom. Kull darba li tisir sess sew bejn mara u raġel. Raġel u raġel, mara u raġel, jew bestja u mara, jew bestja u raġel, qed isir patt. Patt wieħed biss huwa minn Alla, l-oħrajn kollha jgħidulhom ungodly covenants. Kemm intom silenzjużi? Issa, għaw min ukoll isejħulhom demonic covenants. Mela kull min mhuwiex qiegħed fil-parantesi tal-protezzjoni ta' Alla fejn qed isir sess bejn mara u raġel fi żwieġ, kwalinkwa sess ieħor huma qegħdin suscettibbli għall attakk influenza diabolika. Issa, illum tgħidu li mela hawn demonji fid-dinja? Għaliex taħsbu li Alla ħajjiġġudika d-dinja u Alla kemm il-darba jgħid fil-Bibja li jrid inaddaf l-art. Infej ilhom artom għaliex is-sess tal-bniedem pervers barra mill-kuntest ftakar Alla ħalaq is-sess fil-ġenna tal-art bejn mara u raġel miżewġin b'Alla. Ix-xitan użah, korrompih, ippervertjah u ġabu xi ħaġa maħmuġa u kull darba li tagħmel inti sess barra minn żwieġ, anke jekk tgħidx kemm ħadd pjaċir u tgħidx kemm iġġennint, sewwa u s-sess huwa xi ħaġa sabiħ. Is-sess huwa sabiħ. Infatti is-sess huwa meqjus daqs droga. Is-sess jista' jġibek addict daqs droga. U jiena naħseb li ktaqar minn droga. Għax droga titmur għaliha, sess kontinwament iġġorru miegħek. Is-droga titmur tfittixha u tixtriha. Jew biħwielek. Is-sess l-organu sesswali iġġorru miegħek kontinwament. U tista' tabbużah u tużah ħażin x'ħin trid. Issa għall-bniedem tal-Alla, u dan messaġġ huwa għall-bniedem tal-Alla, once li jiġi mimli bl-Ispiritu Santu, Alla jtik id-disciplina u l-qawwa biex tieħu kontroll fuq innifsek biex ma jkun hemm xejn l-ebda vizzju u b'mod speċifiku l-lejla nitkellmu fuq is-sess li jikkontrolla lek ħajtek. Kontu tafu li s-sess huwa spirituali? Kontu aware? Are you aware? Kontu aware? Kom minnkom kunu onesti ma kontux aware. Il-maġġoranza. Believe it or not, il-maġġoranza tal-nies tad-dinja mhumiex aware. Meta jiena u inti nidimbu sesswalment barra mill-kuntest ta' żwieġ ta' bej jiena ma' marti, inti marab ma' żewġek, inkun qed nidne. Inkun qed nagħmel violation ta' dak il-patt.
unkun qed nagħti dritt legali biex ix-xitan jikkundannani quddiem il-mulej. Ikissirni jekk inkompli servih jista' jkun niġi maħkum minn spiritu pervers. Mbagħad mhux ta' b'xejn ikollok nies fej kien li bosta fil-ħajja tiegħi jiġi jgħiduli qed naraw id-demonji u x-xjaten fid-dar. Jew nkella matul il-lejl jiġi spiritu fid-dar u nibda jħoss spiriti missuni b'mod pervers. Jew nkella nies li hawn ħafna bis-serjetà ngħidilkom ħafna. U meta ngħidilkom ħafna persentaġġ iktar minn 50% fl-esperjenza tiegħi. Li jkollhom esperjenzi bil-lejl fejn ikollhom spiriti jattakkawhom sesswalment. Mela meta ngħidu sess, jisi x-xitan jaf li s-sess hija xi ħaġa sabiħa. Jaf. Allura il-xitan juża xi ħaġa li Alla għamilha sabiħa, jikkorrompija, jippervertija, iniġġisha, jaffiġa, u ħafna minna, l-biċċa kbira minna, nkunu diġà ġejjin minn dinja fejn diġà esperjenzajna żwieġ barra miż-żwieġ, żwieġ illegali. Ftakar jekk jiena mmur naqbad karozza mix-showroom ta' xi dealer u nibda nsuqha, nużaha, u mbagħad ngħid hija wara xar snin nixtrija. Inti ilek li sraq dik il-karozza 10 snin wara li xtrajta saret tiegħek. Immilek tisraqha u tużaħħa 10 snin. Għal dawk li intom doqtu s-sess qabel ma żewġtu, ħatifmu iktar id-diffikultà meta tintaqgħu ma' raġel jew mara biex toqogħdu mingħajr sess, għax is-sess huwa droga. It is addictive. L-ikbar suq fid-dinja li jinbiegħu huwa la l-whisky, la l-brandi. L-ikbar suq fid-dinja huwa s-sess. U maġġoranza ta' Kristjani tgħid kemm jagħtu flus lix-xitan billi jixtru pornografija, qabel kienu jixtru DVDs jew il-videos, il-VCRs, jew morru jikruhom tal-ħanut qabel. Illum ġurnata tista' tiddownloadhom xejn, tidħol fuq sites free. Però meta tagħmel id-dnub, nothing is free. Sin will always cost you. Id-dnub dejjem jiswilek xi ħaġa. Allura eżis aħwa, jekk aħna rridu l-barka tagħna fuq ħajtna, u nixtieq li l-Ministru u l-Ministeru tal-Edukazzjoni jisimgħu dal-messaġġ, ħalli jkunu jafu x'qed jintroduċu fuq pajjiżna meta jiġu jgħallmu ċertu affarijiet li tfal żgħar fl-iskejjel. Apparti fil-ktieb ta' Mattew u Luqa Ġesu jwissi li ħażin għalik lil min tagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċkejknin. Ikun aħjar għalik li torbot mażramon u kont intefa' l-baħar milli tagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċkejknin jgħid Ġesu. U meta tfal jiġu esposti għall affarijiet sesswali ta' età żgħira qed iġibilhom skandlu, qed tintroduċi spiriti sesswali imniġsa fuq ħajjithom u qed tkissirhom ħajjithom minn kmieni minn xkunithom. Is-sess huwa xi ħaġa sabiħa mens. Sabiħa. Għadna qatt ma ntqajt ma' xi ħadd jgħidli kemm nobgħod is-sess. Għadna qatt ma ntqajt ma' xi ħadd. Allura qogħdu attenti għaliex meta jsiru ċertu affarijiet u taf li quddiem Alla huma illegali, qed tinvolvi ruħek inti fatti in acts of illegal covenants. And
to be the witness is not God, it's Satan. Meta kopja tiżżewweġ River of Love u aħna nippreparaw dil-kopja għaż-żwieġ u ninkoraġġuhom li fi żwieġ iriku għalhom istess għalkemm ma naħsibx għandhom bżonn l-inkoraġġiment tagħna. Sewwa. Sewwa. Il-Ministru tal-Alla jkun il-witness u Kristu jkun il-witness. He's the witness of the covenant. Ġesu huwa x-xhud tal- Ma meta jkun illegali, who's the witness? Xidan. Qed tifhmu issa li s-sess mhuwiex ġas xi ħaġa fiżika? Ħankomplu. Amen. Ġesu iwissi waħda mill-affarijiet li nixtieq ninkoraġġi lilkom eżis aħwa Maltin u Għawċin Kristjani dawk kollha li tħobbu l-Kristu li tipproteġu għajnejkom għax is-sess jibda ħafna drabi mill-għajnejn. Fil-ktieb ta' Mattew Ġesu jitkellem pereżempju kapitlu 5. Ma kapitlu 5 jgħid dal-kliem biex noqogħdu attenti x'naraw biex min ma nixxenqu. Pereżempju vers 27 smajtu x'intqal la tagħmilx adulteru. Adulteru tfisser meta xi raġel li huwa miżewweġ imur ikollu jagħmel x'jaqsam f'sess barra miżwieġ ma' mara oħra li mhix martu. Jew mara jkollha x'taqsam sesswalment barra miżwieġ li mhuwiex żewġa. Dak huwa adulteru. Imma jien ngħidilkom li kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ovvjament sesswalment ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu. Ġesu ħafna jaħsbu li meta ġi Ġesu li ħafna jgħidulu l-bambin u meta jgħidulu l-bambin iktar juru li ma jafuhx. Jaħsbu li għamel li trid fattar u farrak kemm tiflaħ u l-bambin jaqfillek. Il-bambin ma jeżistix. Aħna qed ngħixu fi żminijiet li jiena nemmen u miljuni oħra u min għandu widnejh biex jisma' għajnejh biex jara jekk irid. Aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet. U l-Iskrittura tgħidlek il-ħażen jikber brata kbira u maġla. Li tant jikber il-ħażen li din id-dinja qed issir tant ħażina, qed issir simili daqskemm kienet ħażina meta Alla qabel ma Alla qarra u qeret id-dinja bħal żmien ta' Noè. U bħal żmien ta' Noè taf x'kienet jagħmlu? Xjaten miżawda mal-art mad-dinja għax kienet isir ħafna sess pervers. Pervers kontra il-verżjoni tal-Alla. Mela kull min jagħmel sess pervers qed imur kontra il-verżjoni li Alla ħalaq għas-sess. Li nerġa' ngħid għal ma nafx kemm il-darba huwa bej mara u bej raġel miżewġin. Biss. Il-pija kollu huwa illegali. Infatti xi ħaġa interessanti wkoll. Li bosta anka fl-okkult, f'servizzi tal-okkult, fil-black masses jgħidulhom, jew ritwali sataniċi, għaliex jinkludu s-sess ukoll? Għax fiha ħafna qawwa. Infatti min jgħidlek li iktar jekk titħafna qawwa diabolika f'ħajtek, fir-ritwali sataniċi kun hemm min jagħmlu sess fejn jiżverġnaw mara dak il-lejl u jagħmlu sess quddiem il-grupp kollu u jagħmlu sess magħha. U xi kultant mhux raġel ma' waħda, turrun ma' waħda. Għax iktar ma tagħmel dawn l-affarijiet, iktar tattira il-qawwa diabolika. Nfakkarkom jekk intom ta' Kristu m'għandkomx għalfejn tibżgħu għax akbaru dak li hemm fikom mid-demonju kollha li hemm fuq din l-art u fuq id-dinja. Glorja lil Ġesu. Alleluja. Meta s-soċjetà ssir promiskwa, ġifieri tibda tillegalizza is-sess ħażin b'mod liberali fil-pubbliku u m'hemmx iktar sens ta' mistħija
u tandima qudiem Alla, dik id-soċjetà issir b'mod ħafna serju influenzata minn demonji immorali, spirti imniċsa. Sodom u Gomorra Alla erida għalek. Pompej ġiet meqruda għalek. Bosta soċjetajiet fid-dinja imperi sħaħ, tmur tista' tistudjahom. U tara kif ħafna minn daw is-soċjetajiet li ħafna minnhom illum ġata jinsabu marqa sbieħ biex imorru l-bwaddasa jżuruhom, kienu saru soċjetajiet fejn saru promiscui assess. Fejn ix-xitan jiġi jikkalpesta. Dan u dnub, dan u til ta' trabi, t-tixrid tad-demm innoċenti. Is-sess pervers u t-tixrid tad-demm innoċenti jikkalpesta l-art u jġib is-saħta fuq il-pajjiż. U li jkun imiss issa li l-art da bitrijat, mbagħad Alla jkun qed jagħmel il-ġudizzju fuq dik l-art. Jekk dik l-art ma tindimx quddu lejn Kristu. Għal dawk li intom doqtu s-sess barra miż-żwieġ, inħeġġitkom oqgħodu attenti, proteġu għajnejkom. Illum il-ġurnata oqgħodu attenti x'taraw fuq Facebook. Oqgħodu attenti xi profiles jibatulkom face friends. Għax għall-ewwel forsi tara xi ħadd puliti jew xi ħadd pulita. U mbagħad tidħol fil-profil u tara rixma ta' pornografija. Ix-xitan qed jaħdem full time plus extra time part time biex jibla kemm jista' jkun nies minn madwar id-dinja. Għax jaf li once li jekk ix-xitan iniġsek, inti ma tistax issalva. Dan huwa talim li għalkemm ma tantx nisimgħu fuqu huwa li l-mulej jrid għax iħobb il-poplu biex ma jintilifx. Isimgħuni aħwa. Jiena u inti ngħixu f'ġisem. Jien ukoll is-sess jogħġobni. U kont imqareb meta kont fid-dinja. U ħafna minnkom kontum qarbin iktar minni. Xut minnkom għadkom imqarbi. Għal-ġid ta' ruħek, qod attent, Alla jaħfirlek kollox, jekk tindem. Jekk tindem. Meta bniedem ikollu x'jaqsam ma' bniedem ieħor, mhuwiex ġast kwestjoni ta' organi, orgazmu, mhux dak biss. Hemm spirti. Imma apparti l-ispirti issa semmejnihom l-ispirti. Hemm ukoll is-suke, ir-ruħ. Inti tiġi emozjonalment attaċjat ma' dik il-persuna. Tiġi emozjonalment attaċjat ma' dik il-persuna. Issa daw jgħidulhom soulish soul ties jgħidulhom. Innota spiritual covenants with the spirit. Mbagħad hemm soul ties. Mar-ruħ. Inti l-suket tiegħek tant tiġi mħawda u tibda tridu r-raġel, ma kif irridu x'għandix nabbiħ, jiena mhux iġa għandi raġel kif irid ir-raġel. Jew dil-mara, mhux iġa għandi mara kif irid il-mara. Meta inti tħawwat ruħek, ħafna drabi tidnilek x'ħajkollu bżonn? Deliverance. Titqaddes, toffri ruħek lil Ġesu kuljum. Tikkonsagra ruħek kuljum. Tidħolx fuq ċertu sites. Ismawni aħwa, tgħidx spirituali jiena b'saħħti ħafna. Ibblokka fuq il-Facebook tiegħek, fuq il-YouTube tiegħek jew fuq il-computer tiegħek jagħmilha inti jew til xi ħadd ieħor jagħmel lilek. Ejlu jagħmellek porn blocker. U lejna b'saħħti jiena dawn l-affarijiet ma jaffettwawnix. Skużani, inti ċuċ. M'hemm bżonn taqa' kuljum, tkun floli, tħossok dajjef, tkun waħdek, kollok xi argument mal-mara jew mar-raġel. Tara xi ħaġa,
L-ewwel ma jibda minn hawn. Fil-għodu rajt stampa ta' waħda appożata Ma kellix ħafna miktub imma diġà biżejjed, bużek. Puxjat lek il-buttuna. Mbagħad fil-għaxija jgħid xi ħadd bil-qasma. Mbagħad kellek xi argument papali mar-raġel jew mal-mara u qed tissoċjala bibi ħammurna u hekk vendetta. Get to know your monster. You all have one. Don't feed it. It will eat you up. Il-bnidem għaref, mux juqat jgħid kemm jiena b'saħħti. Il-bnidem għaref jgħid jiena bnidem tal-daħm u l-laħam, suscettibbli għadnu bħal kulħadd, jista' jkollok l-akbar dirka fid-dinja. Saċerdoti waqgħu, pastors waqgħu, apostli waqgħu, profeti waqgħu, nies Alla waqgħu. Is-sess huwa biċċa ħelwa li diffiċli ħafna biex tgħidilha leh. U bħalma jgħid fil-proverbi, ilma misruq għas-sess barra miż-żwieġ jinżillek ħelu għasel. Però mbagħad fl-aħħar tħossu bħal valenu għax joqtollok ir-relazzjoni tiegħek mal-Alla. Ejli kif inti tista' tmur il-ġenna meta jkollok tant patti covenants diaboliċi ma' nisa differenti, ma' rġiel differenti. Hemm il-maħfra, Alla jaħfillek. Imma jrid tkun hemm indima ġenwina wkoll. It-tratta is-sess bħal droga. L-aġenda tad-demonju huwa biex ikisser u jawweġ u jikkorrompi d-diżin tal-Alla. Morru l-ewwel Korintin 6. Qed tieħdu pjaċir? Indunajt li kollha kom tħobbu s-sess. Għaddi ma tqajt ma' ħadd jgħidli kemm nobgħod is-sess. L-ewwel Korintin 6, vers 15. Ma tafux din għall-Kristjani mhux għal kulħadd. Ma tafux li l-isma tagħkom huma membri ta' Kristu? Jaqgħu għandi nagħmel mill-membri ta' Kristu membri ta' Marażinja? Ma jkun qatt ma tafux li min jingħaqad ma' Marażinja isir miżżewweġ magħha. Dak huwa l-istess kliem bħal meta mara u raġel isiru ħaġa waħda. Meta mara u raġel fi żwieġ isiru ħaġa waħda, mhux għax ikun hemm il-biss is-sess ta' raġel kellu x'jaqsam ma' mara, saru ħaġa waħda fir-ruħ u fl-ispirtu. Immaġina int jekk inti xi wieħed jew waħda tiġri marrux ma' tarġiel. Jew ikollok boyfriends regolari. Jew girlfriends regolari. Ma kull waħda li mort int mort mal-irġiel kollha li marret i. Ma kull wieħed li mort mhux ma dak il-wieħed biss mort, imma mort ma kull waħda li kellu x'jaqsamu. Wara sess pervers barra mill-verżjoni tal-Alla, tinnota tibda tħossok differenti. Għaw minn uħossu mejje. Għaw minn uħossu maqtuħ minn Alla. Għaxek tkun ta' maqtuħ minn Alla. Għaw minn uħossu ma jistax jħossi l-Alla aktar. Għaw minn uħossu depress. Għaw jibda jħossu ċertu mart. Anka psychosomatiċi jgħidulhom. Kif jisekun, kif għat jaqbadni, kif għat nħosni bħal maħassu dak? Kif jisas ħaġa li qabadalili? Għaliex hemm skambju ta' affarijiet li jiġu fir-ruħ fuq l-ispirtu. In-nota li l-Bibja tgħidlek hawnhekk saru ħaġa waħda, morru l-ewwel Korintin 7.
Dan meta nitkellmu fuq sess għal Kristjani, waħda mill-iktar ħaġa li kisset knejjes, pastors, ministeri, huwa sess. U l-inqas ħaġa nitkellmu fuqha fil-knejjes hija sess għax nistħi. Jixaru ħaġa. Get real. Nippreferi li l-pastor tiegħi jallimni fuq is-sess. Mela xi ħadd titwistja taqqas jaf x'inhu, kux mara jew raġel jew xadina jew raġel jew xadina jew xi żrenġ jew xi tadpole. Alla jrid li l-poplu tiegħu jitgħallem mill-kelma tiegħu, mit-textbook tiegħu. Tox tistħi? Anzi l-lejla għamlu weda miegħek innifsek jgħid dal-messaġġ ħa naqsmu ma' Malta kollha mal-ħbieb kollha tiegħi. Ħalli għal ħajja għanejdek, ħaj żuffjettaw bina, tħabbix rasek. Dik barka ekstra. Ħaj xerjaw dal-video biex joqogħdu jiżabilħu. Praise the Lord, ħansiru aktar popolari, il-messaġġ ħaj jinfirex. Però 100%, il-Knisja ta' Kristu ħad kompli tikbeħ. Ħafna nies ħajkomplu jissimgħu u l-kursjetà tibda tgħid ġo qalbhom tagħti tqobih imma l-verità tgħid sewwa tgħid. Ara mal-ħbieb, gebbu ta' ċaj, kemm iħobb niżżufjeta. U mbagħad imur jorqod waħdu d-dar. Jgħid ħanejlek ta' dak il-kliem qal ma nistax inneħħih minn moħħi dak il-kliem. L-Ispirtu Santu ħaj jiġri warajk. Ħaj jibqa' ġej warajk. L-Ispirtu Santu jibqa' ġej warajk. Ma sħabek tiżżufjetta bija. It's okay. Kemmu tajb il-mulej li tiġiblek il-ferħ permezz dan il-messaġġijiet. Ma l-Ispirtu Santu jisibek waħdek. U inti kollok tinżel għal-kubtejk. U tgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Aħfilli għax inkun tiblaħ. Imma t-ninduna li klimek huma indbiss għandek il-klim tal-ħajja mulej. L-ewwel Korintin 7. Issa ngħid xi ħaġa fuq li ktibtuli. L-ewwel Korintin, il-Knisja ta' Korintu wkoll kienet interessata fuq is-sess. Tantu hekk li kitbu lil Pawlu qalilhom isma' qalulu għamlinna seminar fuq is-sess ta' għax taw tixka meta ħawdu qed iħaltu. X'iridu nagħmlu fuq is-sess? Allora Pawlu beda jirrispondihom x'jgħid Alla fuq is-sess. U x'jgħid u bħala bniedem Alla, bħala bniedem mażul u midluk u fdat minn Alla, kif għandna nħarsu lejn is-sess. Tajjeb li raġel ma jmiss mara. Ovvjament, raġel single aħjar tajjeb li ma jkollux jaqsam ma' mara. Imma minħabba żina ġifieri sess barra żwieġ, kull wieħed għandu jkollu martu u kull mara jkollha żewġa. Mela jekk inti trid tagħmel is-sess, għamel kemm trid, basta iżżewweġ. Iżżewweġ. Mela isimgħu miż-żewġin. Għal jekk hawn xi miż-żewġin jgħidu lina ma rridx sess ta' jiena ġast irid kumpanija tiżżewweġ xejn mela. Għax ħatidneb issa, għax issa bil-kontra. Issa bil-kontra. Għax iż-żwieġ huwa il-permess legali quddiem Alla biex tagħmel is-sess. Ġieli smajt każijiet fej letteralment naf żewġ każijiet. Waħda kif iżżewweġa Alla issa inti l-hemm u jiena law. U darb'oħra koppja oħra li smajta, koppja oħra li iż-żewġu u r-raġel ma rridx kollu xi magħha. U għamlu xi sentejn tlieta flimkien għadhom laqqas qatt m'għamlu żezda. Fatt isseparaw ġabu l-annullament u mbagħad. Ġifieri ma jeżistix. Sess, żwieġ mingħajr sess ma jeżistix. Iż-żwieġ qiegħed biex inti tagħmel kemm trid u kemm tiflaħ u kemm għandek pjaċir bil-kunsens ta' tnej sess. Bil-kunsens għax ovvjament ma tistax tisforza lil martek tagħmel ċertu affarijiet
u laqqas inti ma tista' tisforza lil żewġek biex jagħmel affarijiet, però ma tistax ukoll tinnegaw lil xulxin is-sess fi żwieġ. Ma tistax tibqa' tgħidlu le, ma tistax tibqa' tgħidilha le, għax huwa dnub, isimgħu għax inhu ġej. Imma minħabba ż-żina, mela kull wieħed għandu jkollu l-martu u kull wieħed jkollu żewġa. Ir-raġel għandu jagħti lill-martu li jmissa. Jiġifieri għatija s-sess. Issa ovvjament meta ma' martek inni mhux sess biss tagħtiha ħafna affarijiet, tagħtiha qalbek, tagħtiha ruħek, tagħtiha ħinek, tagħtiha ħajtek. Hekk ukoll il-mara miż-żewġa, ġifieri hawnhekk f'kuntest ta' żwieġ, f'kuntest ta' bejn mara koppja raġel u mara fiż-żwieġ, għatu lil xulxin is-sess huwa dmir u dritt. Il-mara m'għandix dritt fuq ġissimha. Iżda żewġa fuqha. Mara inti żewwixt biex dik ir-raġel issib il-kuntentezza sesswali fik. Jekk ma rridx hekk missek ma żewwixx. Hekk ukoll ir-raġel m'għandux dritt fuq ġismu, iżda martu fuqu. Raġel jekk ma tridx is-sess mal-marra, missek ma żewwixtix. Dak huwa d-dritt tagħha. Koppji, miż-żewġin moħħkom hawn. Intom li twaqfu milli tagħtu s-sess lil xulxin qed tidimbu quddiem Alla. Issa bil-kontra, iċċaħdux lil xulxin minn xulxin jekk ma tkunux ftemtu minn qabel għal xi żmien biex tagħtu ruħkom għat-talb u mbagħad terġgħu bħalma kontu qabel tagħmlu ruxma ta' sess. Għaliex? Sabiex ma jattakkakomx ix-xitan jekk ma tkunux tifilħu żommu. Smajta di? Mela meta jkun hemm koppja, miż-żewġin dejjem hawnhekk dejjem fil-kuntest ta' żwieġ. U qed iċaħdu żwieġ lil xulxin, taf x'ħajdaħlu bejniethom? Ix-xitan. Ħantik eżempju wieħed nej. Ejna mill-mod dar raġel kemm ħajdum iħares lejn il-ħajt. Għadda pedada jew ħajaqa fil-pornografija, it-tort tiegħek. Għalkemm xorta dnub u li qed jagħmlu, imma int qed tagħmillu l-enablement, you are enabling him to sin, u Alla jżommok kontabli, għax Alla għalek ma tistax mara ċaħda l-żewġek, ħlief għal żmien, forsi żmien għax pregnant, forsi żmien għax għandha l-period, forsi żmien għax għandha marit, jew bil-kontra, jew raġel weġġa fuq ix-xogħol, ir-raġel marat, ir-raġel mar irid jagħmel irtir ta' talb. Praise God, għal żmien. Ma tistax dejjem ta' għax imbagħad ħaddaħħal id-demonju fin-nofs. Għax issa dik il-mar int ħadd poġġiha fid-nar, għala jattanta xi ħadd ieħor. Forsi llum tgħidlu le, għadha tgħidlu le, naf ikolkom xi ġlieda u whatever, u tgħidlu iva. U għalkemm vera tkun għamlitu dnub, imma inti tkun tajt tal-lixka u jżomm Alla wkoll lilek kontabli. Mela, iddaħlux kopji ix-xitan bejnietkom. Jew forsi ma jmux ma' waħda, forsi jispiċċa jew taqa' fil-pornografija. Ejna mlu mod ma jagħmilx pornografija, forsi jħobb l-Alla ma jixtieqx jindem. Ħaj jispiċċa masturba waħdu dan. Nature will call sooner or later. In-natura tibda tajjed. Il-mara tiegħi darba kienet qalt li fil-bidunet, meta kienet tgħid li aħna fil-psikoloġija nitalmu li l-bniedem huwa bħala annimal minn dak il-att, mhux minn kollox għax aħna għandna ruħna spirtu aħna ma ġejna kreati minn Alla, ma ta' titwilet minn ġdid terġa' tiġi irrestawrat fi ġbija tal-Alla. Imma il-bniedem irid imur jagħmel xogħlu, toilet, il-bniedem irid jiekol, jimla zaqqu, u l-bniedem irid jagħmel is-sess. Il-bniedmin kollek. Min mhux hekk għax jista' jkun għandu problemi jew challenges oħra psikoloġiċi, mentali, affarijiet oħrajn. Imma kull minnu normali irid jiekol, irid nur it-toilet jagħmel sess.
Għal minnu miż-żewwet u għed iċaħħad il-żewġek jew il-martek mis-sess, jew nkella tibmanipulaħ jew tibmanipulax, jekk ma tnaddaflix mhux ħan nagħmel il-lejla miegħek. Jew għax ma tanix għax ma tajtniex biżejjed paga, jew għax ma xtrajtlix dak il-handbag, jew għax ma sajjartlix l-ikla l-ixtra. That is called witchcraft in marriage. Manipulation in marriage. Is-sess, apparti li tu pjaċirint, huwa biex tagħti pjaċir lil żewġek, huwa biex tagħti pjaċir lil martek. Filippin kapitlu 2, vers 4 u 5 tgħidlek, qisu lil xulxin aħjar u qabel ix-xewqat tiegħek. Hekk tgħid fil-ktieb ta' Filippin. Titqis il-żewġek qablek għax m'għandix aptit, kemm ħaddu btgħidlu m'għandix aptit? Qed tidneb u ħadwaqqgħu fid-dnub. U forsi mbagħad jaqa' fid-dnub u toħodha kontrih. U vera jkun dineb. Imma int wassaltu hemm. U bil-kontra. Mara, ġismek once li żewwiġt m'għadux tiegħek. Sorry ladies, that's the absolute Bible truth. Your job is to please the one you marry, not your daddy, not your brother, the one you married. Ix-xogħol tiegħek mara mhux tittoġob il-papa għax il-papa dejjem ħallu ħajarak. Tittoġob il-żewġek. Raġel! U nukli toqgħod taħseb li inti kbir u tgħix kemm inti b'saħħtek u terfa' l-ġebel u whatever u taqleb dinja jekk il-mara tgħidlek uj qed tinten. Mur inħasel. Għaw irġiel jiġu mis-xogħol, jidħlu fis-sodda, jridu l-mara tagħmel l-istess magħhom u jintnu men. Raġel, hemm l-ilma. Inħassel u hemm is-sapun. Inħassel. Raġel, jekk il-mara tgħidlek għandek bżonn tnaqqas naqra pis għax qed taqtali nifsi kull darba titla' fuqi. Għax jew ħa nispiċċaw nagħmlu sess, jew ħa tispiċċa ħa tagħmel funeral. U għed titqu għax tafu li din hija vera. Bħal ma jkellmuni irġiel ukoll ikellmuni nisa. Pastor kellmu naqra. Nistħin ngħidlek. Qasni filħu fuqi. Jaffiġni qatali nifsi. Mara. Lil żewġek ħatoqtlu fis-sodda. U mhux għax inti sex machine, imma x'il Bowser. Somebody have to preach it. It's supposed to be a pleasure, not a martyrdom. Suppost kun xi ħaġa sabiħa mhux martirju. Mario, x'inti timmaġina? Għax qed narak tħokk rasek. U ma nafx jekk qed timmaġina x'ħad tagħmlu l-lejla. Imma jekk tagħmlu għandkom kull dritt tagħmluh b'kull kulur. Barra fil-patata. Issa, kemm minnkom nridu nkellmu naqgħu fil-patata? Nitkellmu naqgħu fuq il-patata? Nitkellmu naqgħu fuq il-patata. Il-patata xiex kemm saret famuża dal-aħħar. Morru fi ktib tal-Lut kapitlu 13. Qed toġobkom dal-messaġġ?
Basta, I love Jesus. Jek tittimla knisja, tkellem fuq is-sess. Lora l-mulej, min jaf kemm ħajkollu likes u kemm ħajjiġi popolari da stedal. Mela, Lut 13. Imma ħanejlek aħwa, min jiex inħossni ħażin, ta' titkellem fuq dal-affarijiet. Qed tħossukom ħażin intom? Dawn mhux affarijiet li huma parti mill-ħajja. Min tridu jgħalmek dawn l-affarijiet? Onestament, min tridu jgħallimhom dawn l-affarijiet? Alla taħseb li qed jitkaża, jgħid jalaq għajnejh jew jalaq widnejhem dan sekk li titkellmu. Inżommu f'ċertu livell ta' purità, ngħaddu ċajta l-ewwel hemm imma u nedukaw ruħna. Ħanirgħu aħwa. Meta koppja flimkien miż-żewġin ikollhom sess regolari healthy, let me tell you, that's a very powerful union. You're reinforcing the covenant every time. Naf li ċertu nies mhux ħajfmuha ma di ħanejda nistalla bħal ma kull kelma oħra li qed. The marriage bed is like the altar of worship for the people of God. Is-sodda ta' żwieġ huwa bħal altar ta' qima quddiem Alla. Dejjem f'patt ta' żwieġ bejn mara u raġel. Amen? Grazzi Ġesu. Għal dawk kollha li qed tisimgħu, għal dawk kollha intom miż-żewġin, għal dawk kollha li intom forsi ilkom miż-żewġin. Infakkrek, mara, ir-raġel li inti żewwiġt, intu l-unika mara li tista' taqdih f'dil l-erja. Mara, raġel, dik il-mara li inti żewwiġt, inti l-unika raġel li tista' taqdi lil martek f'dik l-erja. Tagħmlu xejn bi sforz biex ħadd ma jista' jirrejpja lil ħadd, ma tistax tirrejpja lil martek, u laqqas viċi versa. Irid ikun hemm konsens, irid ikun hemm agreement. Tistgħu tagħmlu fuq il-Bibja m'hemm xejn x'ma tistgħux tagħmlu ħlief vera. Is-sess fil-sodomija jgħidula. All right, issa dik ngħidilkom fuq għax tgħid il-Bibja. Għad nistalla, għad nistad-dinja għamlu li rridu. Sewwa. U hemm raġuni. Morru fi Ktieb ta' Lut kapitlu 13 vers 4. Ħallu jkun iż-żwieġ tagħkom miżmum fil-ġieħ minn kulħadd. Jiġifieri onorabbli, nadif, żommu ż-żwieġ tagħkom nadif, bunur. U s-sodda ta' żwieġ bla tinġis. Mela s-sodda tista' tiġi mniġsa. Għal-koppji ħanejt miż-żewġin. Tiġix tgħid li aħna naraw il-pornografija flimkien biex inqanqlu żwieġ ta' bejnietna. Dak huwa dnub, huwa adulteru u qed niġsu s-sodda tagħkom. Għaw koppji jgħidu aħna naraw il-pornografija flimkien. Mara, għandek ma tafx kif jaħdem moħħ raġel qalbi. Waqt li qed jagħmel sesmija qed jaħseb fuq dawk in-nisa li ra fil-pornografija da. U jekk inti dak li inti tagħtih il-kunsens biex joqgħod jara pornografija biex jitqanqal għalik, inti stess qed tkisser iż-żwieġ tiegħek. Għax Alla għad jagħmel ismawa, mela żommu żwieġ tagħkom fil-ġieħ minn kulħadd u ta' żwieġ tagħkom għax Alla għad jagħmel ħaq ismawa miż-żinja u mill-adulteri. Innotajtu li Alla jagħmel ħaqx. Innotajtu li Alla qal li jagħmel ħaq miż-żinja minn huma ż-żinja. Iż-żinja huma dawk li jagħmlu sess, kwalinkwa sess, mara raġel ma raġel, raġel ma mara, raġel ma ħafna nisa, nisa ma ħafna rġiel, irġiel ma tfal, abbuż sesswali huwa bl-aktar mod abominazzjoni quddiem Alla. Mela żina, inkluż pornografija hija żina. Inkluż meta inti timmasturba u tagħmel
ċertu atti sessuali qudiem video, qudiem kamera. Zina. U adulteru, meta xi ħadd miżżewweġ, imur ma' partner barra miż-żwieġ. Illum il-ġurnata taf kemm komuni l-adulteru? Mhux ħanagħmel messaġġ fuq iż-żwieġ nixtieq ta' għax hemm ħafna xi ngħidu, forsi nkompli il-ġimgħa d-dieħla alla jrid. Imma iż-żwieġ ħasra tant hija xi ħaġa sabiħa meta jekk jopera kif Alla jridu. Tant hemm barkiet marbuta fi żwieġ meta jopera kif Alla jridu. Ix-xennaq biex titgħallem iktar fuq dawn l-affarijiet. Aħdem, ħanejdukom, in-nisa kollha jipprovaw jintoġbu għas-singles ħanejda. Għalmenu kollha il-biċċa kbira li naf jien. Jipprovaw jintoġbu jidru sbieħ biex jisibu raġel attirat lejhom. Meta jisibuh u jiżżewġuh, ħafna minnkom nisa intom tintelqu. Dan huwa dnub qudiem Alla. Tintelqu għax issa ħadni. Irġiel l-istess. Irġiel l-istess. Inti titkompli ħanejda b'tali mod li forsi daqra ċajt imma you should make your husband make him ring his bell every time he sees you. Your husband will never stop being visual. Never. He's made like that. Il-raġel tiegħek qatt ma ħajqaf ikun viżwali. Ma jfux qed ngħidlek ma jħobbokx, jħobbok għażlek, inta żilt lilu, hemm moliedkom fin-nofs, għamiltu business, għamiltu familja, għamiltu karriera, għamiltu ministeru. Imma ħallih iżommu attirat lejk. Mhux tilbislu isek il-fardal tan-nanna. Bit-toqob u bit-salza kollhom ċempas. Nixtieq inqatta' satej magħkom nisa u nkellimkom ta' raġel Alla u nirfsilkom ħafna kallijiet. U mal-irġiel mod ieħor. U jiena wkoll għandix nitgħallem. Imma meta nagħmel hekk qed nieħu lir-raġel tiegħi for granted. U l-for grantedness f'kwalinkwa relazzjoni toqtola. Ir-relazzjoni toqtola. Tħossokx bad jekk kont dak li tilbes il-fardal tan-nanna bit-toqob u bit-salza? Issa muratih il-Mużew tal-Arti jew tal-Antikità ta' Malta. Mela żommu s-sodda tagħkom pura. Iddaħlux pornografija bejnietkom. Amen. Halleluja. Daw l-affarijiet ikkissru żwieġ tagħkom. Fil-ktieb ta' Ġenesi kapitlu 20, 19 u 20. Mbagħad għandek il-ktub ta' Ġud kollu, morru waqraw il-ktib ta' Ġud, kull ma huwa kapitlu wieħed imma bomba men. Please aqraw Ġud. Isimgħuni, Alla huwa kontra is-sess tas-sodomija. Issa, ħanaqbel xi ħaġa malajr. Għaw dak li jgħidulu s-sess orali, taf xi tfisser s-sess orali? Oral sex. Għal min minnkom, number one, dejjem jkun hemm il-konsens bejn il-koppja x'jixtiequ jagħmlu bejniethom. Dejjem miż-żewġin u fi Kristu. Imma m'hemm xejn fil-Bibja xejn assolut laqqas vers u laqqas ħiel li huwa xi tip ta' dnub li jkollok tagħmel oral sex. Oral sex. Infatti jekk taqraw il-ktib ta'
il-kantiku ta' Salamun jew Songs of Solomon, Salamun jiddeskrivi l-mara li żewweġ bil-foresta u bil-ħotob u bil-tajja kollha. U kif bishom u laqhom u minn kollox għamilha. Praise the Lord, hallelujah. It's okay. Amen. Alla dak li tak mara ma tajekx bik għal-baby ta' tajulek għal-big baby tu. Mela. Imma issa mela għal-oral sex sessuali tista' tagħmel trid. Imma assess sodomu, jiġifieri fil-patata, dak li tgħix kemm għamlu l-patata popolari dal-aħħar. U tgħix kemm saru jħobbu għal-patata Malta? Għaw minn uħobba patata max, patata moqlija, patata mixwija, patata mikxufa, patata mottija. Ismawni. Number one. Meta jiġi assess fil-patata, speċjalment il-penetrazzjoni tal-patata, Alla ma jridix jiena nemmen bl-aktar mod b'saħħtu. U ħafna Kristjani jemnu fi bħali, u speċjalment dawk li jifmu speċjalment l-eżorċiżmu u kif jaħdmu d-demonju. Ftakar, is-sess fil-patata fil-ktib ta' Ġuda jissejjaħ unnatural sex. Jiġifieri sess kontra natura. Mela ħana għamilkom naqra storja fuq l-anatomija tal-mara. Il-mara dak li jgħidula in-naqab fil-ludi kollha toqob. Alla taħt toqob minn waħda xi ħaġa joħroġ u minn waħda xi ħaġa jidħol. Ma tistax iddaħħal f'xi ħaġa f'dik it-toqba li suppost biss joħroġ. Fimtu għassa? Għaw xaħat għadha ma femix. Għaw xaħat trid iktar tal-in. Fimtu għazewa. Mela Alla ġi skont Ġenesi kapitlu 19 u 20, 19 speċjalment morru qraw 19, xumbat 20 jidħol fil-kmandamenti. Imma u Ġud, waqraw Ġud, waqraw Rumani kapitlu 1, mela Rumani 1, Ġud 1, għaxwed, u Ġenesi 19. Alla huwa kontra dnub ta' sodomija. Sew bej raġel u marra u sew bej raġel u raġel. Ar-raġuni, number 1, Alla ma takx dik l-erja biex iddaħħal xi ħaġa ġo fiha. Dik hija l-erja li joħroġ il-ħmieġ kollu ta' ġismek minnu. Isek inti mor ġo t-toilet u daħħalt l-organu tiegħek sesswali fit-toilet. Kemm minnkom tħossukom imqanqlin issa f'daqqa waħda. Is the truth. Hija xi ħaġa maħmuġa, hija xi ħaġa mhix healthy quddiem il-mulej. Infatti, skont anka terapisti tas-sess jgħidulhom sex therapist, jgħidu li l-maġġoranza tan-nisa li ġew kellhom x'jaqsmu żewġhom jew ried żewġhom kollu x'jaqsmu magħhom minn wara mill-patata, qalu li ħassewhom ġew vjolentati, jħossuhom vjolentati. Issa naf li fid-dinja hawn eċċezzjonijiet hawn min jgħid jintex kemm affarijiet tiegħek, kienet ngħidilkom xtejt il-Bibja. Għax dik mhijiex erja fejn Alla jridek li inti tiġi penetrat fiha, la mara u laqqas raġel. Number 1 mill-lat ta' saħħa hija erja fejn jirabbi ħafna bakterja, ħafna viruses, apparti minn demoni, għax id-demoni jħobbu is-sess pervers. Sewwa, u hija erja fejn jiġi kkawżat ukoll bosta mart jgħidulhom tar-rektum, il-naħa tal-patata. Hemm min jaqbduh viruses, hemm min jaqbduh kankri f'dik l-erja, cancers, minn daw li tip tal-aġir. Okay, aħwa. Għax hija erja delikata ħafna u t-tixju tagħha mhijiex magħmula biex tiġi penetrata. Allura ħafna drabi tiġi mċarta, jiġi hemm id-demm u jkun hemm il-mart u jidħol il-viruses u l-bakterja fiha u tibatek dritt fil-qabar.
apparti li Alla ma jridix. Ok, ħwa? Mela qodu attenti. Għanaf li għaw min jista' argumenta fil-sens faffajt bil-lubricants u whatever, dik miex area għal penetrazzjoni. Jekk inti għamilta, jiena nemmen li għamil dinub. Fuq dawk il-bnadi, fuq daw il-prinċipji bibliċi. Ok, aħwa? Issa, għamel inti. Ok? Mux sess naturali. Jekkaw xaħat jgħid li pastor, aħna namlu minn wara għax ma inqabad pregnant. Isimawni, għaw bosta ways li tista' tagħmel sess għad sessuali fi żwieġ u ma tinqabadx pregnant. Tafu li għaw ħafna modi kif ma tistax jekk trid ma tinqabadx pregnant, m'hemm bżonn tuża area li l-mulej ħalaqa biss biex joħroġ ħmiġ minna. Allura kunu kunu wise u imxu fil-biża tal-mulej, ok? Fl-aħħar mill-aħħar, fi ktib ta' Ġob kapitlu 31 vers 1, peress li jina bdejt, tejtek, ħan nispiċċaw bdi l-iskrittura. Ġob 31. Grazzi Mulej Ġesu. Morru għen. Ġob. Gloria li l-akaba missir. ħattu pieġir eżizawa. Amen. Ġob 31. Għamilt pat għajn għamlu bħal Ġob. Ġesu jgħidin uqdu attenti xtaraw bajnejkom. Għajnejkom f'Mattew kapitlu 6 Ġesu jgħidlek l-għajnejn huma il-tiqa tal-ruħ tal-bnidem. Dak li tara jista' jipperverti għalek ruħek. Ipproteġi qalbek. Proteġi qalbek. ħafna mid-dnubit li aħna nagħmlu anke nagħmluhom dak li naraw. Għodu attenti x'tisimgħu mużika u mużika li hija perversa, sessuali. Għodu għaraw x'kantanti segwu, għodu attenti. Għodu attenti. Ara ħaġa waħda ngħidilkom. Min da kollu li qed jiena illum, jekk inti jkollok dubju, għid dil-kelma. Ġesu qed jarani. Nista' inħossni komdu jiena nagħmel dala ġir ma' mara ma' raġel, raġel ma' raġel, mara ma' mara. Jiena raġel miżewġ ma' mara oħra, jew mara miżewġa ma' raġel ieħor. Jien dak li nagħmel nista' nistieden il-Ġesu fil-preżenza tiegħu u nħossni komdu nagħmlu qudiemu? Għax jekk le, mela wadnub. U għadna. Ejnejdu di flimkien, Ġob 31. Għamilt pat majnejja li fuq xebba ma nixħitom, xit fisser. Mux ma nħares, għax ovvjament bħalissa dan ħares lej ruxmata nisa. Iġifiri li jina ma nħares lej mara mod kif jgħidu bl-Inglis lustfully. Is-serħila li aħna l-irġiel ħafna minna għanna immaġinazzjoni kreattiva, ok? Intom nisa u ilbsu deċenti. Number 1 għal-Alla u t-tini għal-ħutkom. U kull-jum ikkonsagra ħajtek fil-tib tar-Romani 6 minn vers 14 jgħidlek ikkonsagra dedika kull organu f'ġismek, kull organu. Hemm bżonn ikun iktar grafiku? Kull organu f'ġismek? Ikkonsagraħ lil Kristu kull-jum. U għet minn dawk l-organi il-sinek, widnek, ma b'mod speċjali għajnek f'dan il-lat. Amen aħwa? Għajni tolbu. Għattu pieġi? Tidu ktar? Tidu ktar, eh? Oġbitkom il-patata, Alleluja. Għajni tolbu. Missi għaddi, sort itlob miħaj. Grazzi tal-kelma tijak. Għax il-kelma tijak tal-limni, titrasformani u tkompli tbiddilni biex nkun kapaċi nwettaq il-pjan tijak f'ħajti mulej. Fejn jien inqastek f'waħda minn daw l-areas. Għal darboħra nitolbok maħfra.
اغسلني بالدم قديش تياك مولاي. يكم سبيرتي منجسة سبيرتي بيرفيرزي لينا استدين فوق خايتي من خبة شويات من دولة جير تدنوبيت اللي بجاوي مسمية الليلة نندم منهم ونجخت ونرنونشيا كل سبيرتو بيرفيرس كل سبيرتو منجس اللي عنده شيء سمار سسواليتا بيرفيرزة مولاي. نكونساغرا جسمي نكونساغرا خسبيتي عينيا ودنيا قلبي وكل أرغن في جسمي نكونساغراه ليك مولاي. اغسلني بالدم قديش تياك كسر من فوق خايتي ده كل اللي مش جاي منك ووين في الضيوفية تياي. انت المولاي تياي انت الست تياي جسو مولاي ليلة يطلبك على الكوبي سبيشالمنت على كل اللي راود المساج يطلبك بشتات الجراتيا للكوبي مولاي. الشيطان يتكز ويجيت أبا مسيرة الجراتيا للنساء اللي يريدوا يربوا اللي يريدهم يريدوا يبنوا فاميليا وفي الحين يريدوا يعجبوا للزوجهم. أعطي جراتيا للزويج للرجال اللي يريدوا يمروا على الشغل أفضل منهم شغل يبس فرسي ودميرية أخرى مولاي قديس بيش كل فلاجر تاخهم وكيف يدروا جسمهم يكونوا دايم يتشفلاو يعجبوا للمرتهم. بيرك الكوبي كلها تا ريفر اوف لاف وداو كل اللي يخبوك مولاي اللي مش بس بارت من دين الشركة ما كومونيتايات وكنيس أخرى مدوار مالتا واوديش. وبيرك اللارتنا أغفرنا ذنوبنا مولاي فين احنا داك اللي هو منجس محموج وذنوب قدام عينيك ادني له طيب مولاي. اعمل ده المساج يصل في الودنين تبوستانيس سبيشالمنت اللي عندهم الجوخ عليك والفيريتا تياك. باركهم أعطيهم العرف سبيرتو سانتو الكل من رد المساج مسوا مولاي بالقوة تياك. أعطيهم الجراتسيا ليراو ويعرفوا للبيان تياك هو الأخيار بيان الفيرزيوني تياك هي الأخيار فيرزيوني مولاي اللي فيها من البروتكسيوني والبركة والخية بالابوندانسا في اسم جيسو كريستو آمين. الباتشي معكم عزيز أخوان تا فيسبوك ويوتيوب نهججكم تكونوا معنا نار الجمعة السبت والخط حيكوننا مستدين سبيشال معنا دافيد غالاسي من جوا الإيطاليا مينسترو تالا مدلوك بالسبورتا تالا والقوة الجمعة السبت في السبت والعشية والخط في الفلاشة البيا